Jordan isimni. Skola jagħmlu boxing, kollox nagħmlu seminarju. Dan huwa Jordan u għandu 15-il sena u għandu l-kundizzjoni ta' Down syndrome. Għalkemm illum jgħix ħajja normali, Jordan twieled b'kundizzjoni li taffettwa madwar nofs it-trabi li jittwieldu bid-Down syndrome, kif spjegat Jordan, Anna Farrugia. Ikollhom dik li ngħidula toqba fil-qalb. Fil-każ ta' Jordan kienet daqsxejn gravi mhux ħażin u ta' xarej kellna noperaw u noħduh l-Ingilterra. Imma nirringrazzja l-bambin ġifieri irnexxiet. Minkejja l-bidu diffiċli għal-ħajja u l-kundizzjoni ta' Jordan huwa ma qatax qalbu. Is-Sinjura Farrugia qalet li iju bina sabu ħafna appoġġ u għajnuna. Tibda tfittex u tara xaw għajnuna, llum hawn ħafna għajnuna anke l-iskejjel ġifieri. Fl-iskola, Jordan għamel ħafna ħbieb u huwa popolari ma' sħabu. He's a very happy child. He's popolari ħafna l-iskola ġifieri, kulħadd jara nittriq. Inti l-mamma ta' Jordan u hekk. Grazzi għas-sapport li jsib minn dawk ta' madwaru, Jordan jgħix il-ħajja normali u għandu l-ħolm u l-ambizzjonijiet tiegħu. Il-ħajja jgħixha normali, jagħmel sports normali bħal tfal oħra. Tantu hekk li fil-futur Jordan jixtieq isir CAMERAPERSON. Fil-fatt Jordan jieħu ħafna ritratti, jħobb jieħu ritratti u videos ukoll. Allura jixtieq isir cameraman. Jordan kien wieħed minn diversi tfal b'din il-kundizzjoni li attendew laqgħa mal-Speaker tal-Parlament flimkien ma' diversi membri parlamentari f'attività mtella mill-Assoċjazzjoni Maltija tad-Down syndrome. Dan sabiex jikber l-arfien dwar din il-kundizzjoni u fl-okkażjoni tal-ġimgħa tad-Down syndrome bil-qofol ikun il-jum dinja Down syndrome li jiġi ċċelebrat il-ħamis. Fil-fatt l-assoċjazzjoni qasmet diversi kalzetti b'kuluri differenti li aħna l-koll differenti minn xulxin. Wieħed dejjem ikun jixtieq iżjed awareness. Allura aħna għalhekk norganizzaw di Down Syndrome Week, norganizzaw dawn l-attivitajiet biex il-poplu jkun iktar aware. L-Assoċjazzjoni Maltija tad-Down syndrome toffri sapport lil ġenituri ta' trabi li jkunu twildu b'din il-kundizzjoni u taħdem sabiex jiżdied l-arfien ħalli persuni b'din il-kundizzjoni intellettwali jilħqu l-potenzjal tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.